Merba, jina Sara. Illum ser naqralkom il-pupa ta' Shelter, miktub minn Claudia Aloisio, illustrat minn Greta Borch Karabott. Antizzija. Nadja sabtet siqa darbtejn mal-art. Ma rridx immur norqod Antizzija Kate. Uff, tistgħu ma tmorrux dan it-tieċ? Talbet bil-ħnina l-omma u l-missiera. Le Aziza, inti tieħu gost kieku ser tiżżewweġ u l-min stedint ma jiġix. Ippruvat tikkalma omma. Is-soltu kienet iżżomma tija Silvja, iżda din id-darba ma setetx. Għandha lanqas kienet taraħ il-ħin għaddej tilab u tiddieħaq mal-kuġini. Issa offrit li żomma tija Kate, imma ma kienx faċli tikkonvinċi tifla bħal Nadja. Kella rasa taż-żonqor u jekk iddaħħal fellus fiha. Il-jum tat-tieċ wasal u ma' 6 ta' flaxija Nadja sabet ruħha fuq l-adba ta' tija Kate. Tistenna biex tiftilha l-bib kbir u aħmar. Ma wafqitx tiġbed il-ħabel tal-qampjena. Tiddendel miegħu kien jonqosha. Donna bdiet tagħmilha bi protesta tal-li l-ġenituri ddeċidew li jħalluha weħda mat-tija. Ħudu gost, għajtet it-tija, u tieħdux ħsieb it-tifla f'idejja. Nadja daħlet fl-intrata b'geddum sal-art, iżda ma damitx wisq ma bidlet ftit il-burdata. Kemm għandek madum sabiħ kollu disinji? Tagħna mhux bħal dan. Jogħġbok sabiħa. Din id-dar antika għandha kważi 500 sena, komplet magħha t-tija. Nixtieq kieku ngħix ġo dar bħal din, alla volja jgħidu li fihom ġieli jidhru l-fatati. Int ġieli rajt xi wieħed hawnhekk ti. Ole Nadja, dawk kollha ħmerijiet. It-tija xtaqet tgħidilha ċarotont li fid-dinja tal-kbar hemm ħafna aktar affarijiet tal-biża' mill-fatati, imma gidmet il-siena u ma xtaqitx tabbija bi ħsibijiet żejda. Ta' kurjuża li kienet, Nadja malajr qatata li tibda r-ronda mad-dar. Inkella, kif kien ser jgħaddi l-ħin? In-nannu Salf, Alla jaħfirlu, kien ta' spiss titambrila lill-mistoqsija oħt l-erf u bdietu fil-veru sens tal-kelma. Ma kienx hemm toqba jew ħolqa waħda fil-ħajt li ma staqsitx lit-tija għal xiex kienet tintuża fl-antik. It-tija għadet tispjegala bil-paċenzja kollha li mal-ħolqa tal-ġebel li kien hemm fil-ħajt tas-salott kienu jorbtu baqra għal ħalib. Min jaf ir-riħa mela? Tbissmet Nadja hekk kif bdiet tiġbed il-ħolqa b'kemm kellha saħħa biex tara jekk tassew kienet tiflaħ baqra marbuta magħha. Ekku, dari donnom kienu jissapportu kollox. Il-baqar kienu jżommuhom isfel għax dawk tqal u ma jitilgħux turġien, komplet it-tija. Imbagħad fuq fil-kamra tas-sodda hemm żewġ ħolqiet iżgħar. Magħhom kienu jorbtu l-iżgħar min-naħa l-oħra u fih kienu jbennu lit-tarbija sakemm torqod. Jekk il-baqar ma kinux jitilgħu it-taraġġ, Nadja telgħatu 2-2. U fi ftit sekondi kienet diġà bil-wieqfa fuq is-sodda tgħaddi subajha minn ġo ħolqa minnhom. Ara ti, jekk ibennuha bis-saħħa u tinqeleb ma tweġġax għax tiġi eżatt fuq is-sodda, irraġunat Nadja. Eżatt Nadja. U hekk l-om tkun komda hi wkoll waqt li qed tipprova traqqadha. Weġbet għat-tija ta' birruħa ma ndunax li Nadja baqgħet tiela fuq il-friġ biż-żarbum kollox. Għal-mument, Nadja immaġinat li jitbennen xi kuġin jew kuġina. Imma ma kellix sabar. Bħal qattus li lema ħasfur, ġwejjed u fissa li jrid jaqbdu, Nadja qabżet mis-sodda u ġriet lura lejn it-taraġġ bit-tir li tiskopri xi ħaġa oħra x'tirrakkonta lil Miss Claire ma' sbieħ it-tnejn. Taqbis sawwek? Ja xi fajk, għax is-soqfa xorok u malajr nispiċċaw isfel? Ħatfet għat-tija. Iżda Nadja lanqas bis-semeta. Fl-aħħa ta' berqa kienet diġà isfel waqt li t-tija kienet għadha qed tbexxaq il-bib tal-kamra tas-sodda bil-lajma kollha. Si, din x'taħbad? Riedet tkun taf Nadja kif refat il-biba li kien hemm fl-art taħt it-taraġġ. Tik, il-bokka tax-Shelter Nadja. Taf min ħafru dak? In-nannu Salf, Alla jtih il-glorja tal-ġenna, flimkien maħutu, mistieru u xi ġirien. Ħafruh fil-blad bidejhom. Temmen? Nadja baqgħet bħalqa miftuħ. Bis-serjetà, għaliex ħafruh? Mela xiex, biex jiskennu fih matul il-gwerra. Waqt xita ta' bombi kienu jinżlu fih
u ma jixfrux il-fuq qabel jingħataw is-sinjal li għadda kollox. Hemm isfel kienet titkompla l-ħajja ta' kuljum. Tissir, irqad, talb, lob u tagħlim. Timmaġinak tgħix f'dik il-kamra mudlama u f'dik l-umdità? Mhix daqshekk ta' dwejja s-sera tant it-tija ħasbet Nadja? Kuntenta li ftit ftit qed tissodisfa l-kurżità li kellha. Anzi, issa qabdet tal-lublieba biex tinżel f'dak l-imbirek shelter ħalli tara jekk it-tija kienet ċed titkabbara. Imma malli ntebħet b'din ix-xewqa t-tija għamlitilha ċara li aħjar iniżżilha t-tiju John għax dak ma jibżax jinżel f'dak l-abbiż. X'taħseb li rat fix-shelter? Saħħa.